Arawna, raxanna. Issa namlu piknik. Cameras. Ħalli li nofs. Ora daw bil-sweaters. Hello. Arawna, raxanna. Dik laħjar ħaġa, meta tiġu intom għaw jiġu n-nies, tajjeb, għavoljon natnej aħdaw. Wis imħob. Għara figur, il-ħanina, di minni taħħilna. Dik it-tazziju Sandro, tazziju Sandro l-mami, tatek bitċa, di maħseb tana. Daw ma nafxa minn huma. Issa nara t-sonik u l-ewwel darba għaddot waħda tal-biskof. U għandi daw, tajjeb, daw ħaniprofa namel nirreplika r-riċetta ta' daw tal-pasta frulli. Thank you. Thank you. Issa għantikom il-figolla tijaj. Mela, di tijak. Kif tridu, jekk? Imma ġiplilu bħol. Di tijak għax naflin tijak icing. I prefer icing, yes. U daw għaddari, insomma. Imma tiftu għom ġalissa, xo bil-kasumi, issa biex tiħdissa. Nispera ma jikabġu. Kemm għanna sanduq waqt. Le, issa mux għanna s-soba galja. Di sada tetla, Daw il-figolli kolla. Era vera. Tammej tal-video. Ija, issa nħu ritratta u il-figolli kolla li ġabu. Dik bitċa tan-nanna u kol, tan-nanna. Bax kamera minn fini, biswaba jider qoddim il-da. Għax in-nanna marikat na figolla u kol. Il-lallu għaraw naqra kam għandi figolli. 1, di wahda, 2, 3, 4, 5. Tajjeb. Di ta' Nicole. Di ta' Sonic, di ta' l-mami/Lien/Isaac, di ta' Nanna u di minn għanti t Sandro ma ma milixu. U għat ma doqt fi golla tal-biskof, għahessa nipruvawa. Sada, for a change, nħataf li naqra l-wit. Bistro, kafeterja. Probabilità. Tajb ider. Ħajdu u l-figolla tijaj. Il-losti kemm. U li kun onesti. Hello il-mini. Għax għandu equal parts sugar u equal parts. Għandu bieċa tal-biskof. L-orange. Niente. Ux vera. Ettara mux kwa għiġ Xanka jgħet l-orange mill-ewwel. Għax jiena di it-tini darba li għamilt reġa għamilt l-orange fil-laġina u għet id-differenza li għamel il-ġus maħafna. Nissa ta' bieċa tal-biskof, ejja. Ija, mela. Kif? Int oġbitek li? Kif? Aħna ħanduqu tal-biskof u għek. Mela nibdew tal-biskof. Mux għanduqom kolla l-lum ta' Tal-biskof jena. ħanħanam il-cross section, għax dik importanti. ħanaraw naqra ġewa. Ma ta' ġifiri li għawsu kol minn ġewa. Naħseb. Mder tajba. Naħseb emlejer, naħseb. Nafċam. Kif jamlu? Forsi Xi il-biskof trid spread hija. Mhix sof minn ġewa. Ja, tajba bħala tomata. Tomma ta' biskof, u? Ma m'għandix tomata fi golla. Ma tajba. Ħanitħlu. Mela, hello, għaxad li qas introduċejt il-vlog jiena sewa, imma dal-weekend għaw uħti u Isaac, għaw il-boyfriend uħti. Hello. Ġejna ċentru msomma għandhom għawsa Sunday. U li jen ridet titħol ġemin, għanurikom. Għawek, minn għawek jaf li dan huwa ċejn tal-Hello, tal-Pick and Mix u li jen nifissata fuqu. So, għadet ta' ma kienx bizzejt fi golli. Daw, inti mux daw tħob ġif minn daw? Jow mux daw tħob. L-lum kont half day off daw, duk il-balla ġen. Kif rajtu sajjart il-mac and cheese u għamilti jisom chicken tenders u koll. Kulli jom u ħadna balla fi golli għatna qot nduq kollox imsomma li ġabuli jek namel taste test. U issa ġejna ċentru dan jgħaddu xogħol u ħajġil ta' għamana ktar tart. U insomma, issa ħidukom maħna u nidukom xħanamlu u għek. Sippa s-lejl ħammaru bowling, jiena ħazina għagġer fil-bowling, probabla tkun ġist kompetizjoni bej Isaac u Daniel.
Imma it's okay. Għadda naqra iktar ħin u issa nagħmlu picnic. Knoflook garlic. Dik tiegħek ġifieri. Dik tiegħek ta' tzatziki. U jiena u Lian ħanaqsmu it-tiġiġ suvlaki. Tajb jidher. Ritratt. Il-lallu ġabdejna bit-tajjeb. Lian u Isaac. Għaw jekna u l-mużika sa' jkolli naqta. Imma ġejna bowling u Isaac u Daniel tajbin sa' jkompetu jienu Lian lost case. Imma ħan ipruvaw xorta waħda. Ejja. Oh, naqa. Għax bħalissa kważi kollha kemm aħna milli. Ma naraw jekk nagħmilx fejn. Got cameras. Paperissima. Tajjeb. Uja, not bad, not bad. Għazux daħarjen. Eja, Daniel. Eja. Labna l-ewwel logħba, jiena ġejt l-aħħar diżaster, minix tajba. U issa nilagħbu t-tieni logħba. U apparenti l-isbal li kont qed nagħmel li ntiqgħu isfini, sa issa naraw. Uwajja! Tisa, ġifieri issa jiena rid iġib tisa wkoll. Oh God. Tajjeb. Ejwa, ħadġeb strajk, Not bad. Lesti. Tini logħba ħjar mill-ewwel. U hija mhux ħażin. U hija. Ana eħdu ritratt tridu selfie hekk jew hekk. Naraw naqbdu wix. Kollha xi taqbad. Bil-kamera. Ejja. Batta. Ġejjem li safa. Sorry. Bonġu. Dal-għodu għamilt il-pancakes, allura bil-forzi ħajkolli nivlogija għax, you know, I need to document this. Araw naqra. Fluffy, veru. Għax ħaġa dwari, jekk ħat iġi żurni, dejjem ħan għamil pancakes, imqar darba. Bum, ux dejjem għamiltilkom il-pancakes. U kull minn ġi żurna naħseb dejjem għamiltu pancakes. Mbagħad jifdal għal tieni ġurnata. Eżatt. Nerġa' niklu pancakes. Eżatt, l-għadar xorki. Bonġu, proper vlogging. Qed nerġa' nivlogga bil-mobile, vera ma nixtieq noħroġ il-kamera x'da fil-basket, imma dal-għodu ħamorru Utrecht. Li ġili marret Utrecht, Isaac qatt ma mar Utrecht, kemm overexposed. Isaac ġili ġi l-Olanda, ma Amsterdam bisqat, so ħannu ruħ fi affarijiet, għadaw kol ħamorru Tulip Fields. Ejwa, kif se Rridu niskanjaw. Intom le, aħna. So, somma, kontet ngħid. Għad ħamorru Tulip Fields, ħamorru Leiden u kol suppostu Harlem. Li għat marret la Harlem u la Leiden. Aħna ġili morna each, both of them. So hopefully ħorġuna tem sabiħ il-biraħ kiena ħafna temp isbaħ. Kienet balla sħana, kienet xi 24 degrees, imma l-lum nizlet reġa' teda xi 14, so għalek għedin bil-coat. Ma mux daqsek, ġifiri, il-xoqlada. Diri du morru issa. Dordrecht. Pastry stop. Portuguese Brazilian. Ma ftemmix. Tajbe. Isma l-crunch kif jagħmlu l-influencers. Nikdem? Ija. Lallu. Ħalli li nofs. Oh my god. Fiedla. Dejkom. Għajdu li xtajba sa.
dik il-pasta ġemmata kella tomata vanilla wkoll. Tajba? Issa cinnamon. Naħseb ħanispiċċa nagħmel weekend sieħ nivlogja bil-mobile għax ma nixabtit inħarġ il-kamera. Oh my god, dawk il-pastries spiċċajna ġibna 2 tuxer u għal possedinata each. U spiċċajna ġejna morna nixfu żewġ pastries oħra, waħda l-istess waħda ta' tuffieħ li qsamna u waħda ta' coconut biex nduqhom vera. Kien tajjeb, jekk tiġi Utrecht, jew toqgħodu Utrecht naf probably, jekk toqgħodu Utrecht probably ġa tafu bih. Casa Ferriera. Jagħmel Brazilian u Portuguese pastries u tal-blieħ, vera ma kienx għali, pastry waħda xi 3 euro li inkredibbli għax il-pastries vera komplikati biex tagħmlhom għalin in general. So 100% recommend. Like Bossebol xi 350 jew 4 euro. Ġili anka 450, anka 450 ġili u Bossebol. Jekk ma tixxiex minn hemm fejn jagħmilha, iżommlok xi 5 euro 550. Le xi 450. U Bossebol balla krema li ħalib irħis. So tal-blieħ. Issa mmorru mixja x'bħalissa xi sija. U peress li qomna daqsxejn tard, ħriġna naqra tard. U spiċejna għadna kafe issa xi nofsija u l-pastries. So ħanimxi naqra, mbagħad ħammorru Koch Katarina u naħseb hemm naqra shopping. U fl-aħħar ħammorru Five Guys jekk xi 3 l 4. Immorru Five Guys qabel ma mmorru lura Dane Boss. Għax Daniel Wise ilhom bi craving ta' Five Guys żmien u Daniel speċjalment veri li jgħid li jixtieq Five Guys. U Lejla għandna bukjat Italian pizza. So very food heavy for a change, imma ma jkunx vlog tiegħi, però qed nimxu ħafna. Like il-bieraħ għamilna 25,000 step mhux biċċajt. U għandna xebba kaloriji nkollu nimxu hekk qatt ma nifqu. Ma jiena nħobb nimxi. Tipo jiena ħadd holiday miegħi lest iruħek għal-mixi, għax jina vera nobot naqbot public transport u għek meta nsifer, għax plast tkun it-tikol u jizek taħraq naqra iktar, għax madonna kollu mbullati. Għanet il-ġakna kemm ħelwa. By the way, teb, daqqa toħroġ ix-xemx, daqqa terġa' tidħol. Baqgħu lura għandhom qata xi Sofja. بالموت بس تبقى لولا بالموت مش مستوى كنا هنتوكم أدخل فيل مش vera bqajtu lura fejn bqajtu. Fimt. ċaħat. Tantx kont concerned. For a change. Qed nieklu. For a change ġejt fuq il-mobile. U ħankellimkom undu għall-ikel. Bħalissa id-9 esquart u għedin tarġet, to be honest. Għax il-booking kien fid-9:30, fit-8:30, imma spiċċajna domna naqra nħaslu, ħanurikom ix-xemx nizla, ċoħra nizlet. Imma kważi nizlet. Li jiena mawxux. Kulħadd tajjin, ħanara kemm mexxejthom illum erġaj. 21,000 steps, u għadna maħniex lesti għallum. Osna nimxu għalem. Maħħat nimxi, weħlet mxin weħilt. Mux nimxi mal-pass taħħa. ħamar ħitu pizza msamolum, ħamaru għamiġi viċini, kamil darba morna. Jgħad vera viċin taħna. Ma tanx nvarjaw ħafna u għek, għax nispiċaw kull darba l-nvarjaw dejn boss jew l-London ġenerali, insomma, nkunu daqxej dizappuntati. Allura, spiċajna, we stick to the same few restaurants. Avolja u xiftit fil-lista tiegħi li nxqondu. Pizza night it is. Ħafna aktar ikel, but it's okay. We're burning it. Arra taqti subaj. Bonġu. ħajamel zipline Isaac. Illum is-sibt, by the way. Arra. 1, 2, 3. 23. Hey, amor Daniel.
اللي provata kull weekend niġi lab magħha. Ejja, mur! Mur, ejja! Alright. Ejja! Ejja, niġbidlek. Ej, nara Isaac, għax teħilla. Għara naqra l-maħbubin, xietan u wasalna. Irridu nimxu issa. Fl-axħar. Satej wara. Wasalna. Satej domna. Wow, aħbet xi ġmiel. Għara di. Nice. First stop, balla riħim, ma nafx kem ħan nistema, Lavender daw. Wasalna. ċorta u n-nis stravolja, temp mux l-izbaħ. Wow! Vera, bidlu ħafna dis-sena. Għaw inqas props. Ħafna żgħar issa. Wow, ija. Probably anticipaw li ma tantx ħajamel dis-sena. Għara xeħlew. Last year anka faċċata ħawlu kollu. Ija, veru. Iżgħar dis-sena. U anke hemm kienu ħawlu. Ija. ċorta zbieħ, istra kibru. Cute. Bakil. Fuq YouTube data. Wow, huma zbieħ daw. Ma nafx xi nagħmlu xi ħaġa legali, mejja. Kemm tagħmel host. Jiena ħbibta tkun inconspicuous. Nisimgħu t-tiri. ċejru. Wow! Daw batomli. Nħallu għawa jek dak għajt. Wow! Tiltit naqal isfel. Ħajdru ktar. Daqsek bil-lest. Daqsek. Tiġvi, daqsek. Għax quick shot kien għaddik jessok waħda. Sufur. Hi. Fotografi. Sabiħ daqsa l-fjuri. Izbaħi. Ġejna lajdin issa u li jenħa tara l-veduta li finġejt il-kapolavur tiegħi issa li jen. Naħseb għatma għattilkom di mbaċ darba meta nkun Malta xariħot, inqas minn xariħot. Nejdilkom, darba milna sip and paint u pinġejt il-veduta jena. Ftit qabel ma konna ġejna nqodu għaw xi xar qabel. Le, għas jintara taħseb li kienet xi kapolavur, hija sip and paint. Il-reflection. Mela, anka reflection. Zom ta' nġax ċant kem kien riħ, tulip fields, madonna. Kien ħafna riħ u sed li dis-sena ma naħsibx li għanna ritratt tajjeb, imma it's okay, xorta għadna gost. U dis-sena u kol kien hemm shortage ta' tulips ħabba it-temp, għax ma kienx sħum bizzejet apparentament. U issa, insomma ġejna lajdin kwarta l-bot minn fej konna, minn ħilehom. U bazzament jek rajtu il-xejdulu, il-vlog ta' tulip fields ta' sena l-oħra, pratikament għamilna l-istess. Għamor il-market l-aħħar ftit. Għadbu għalu forsi sija miftuħ ħalixu l-ġobon u jihdu stropo fil-friska u kolla ġadu maħadux stropo fil-friska u naqru xad naqas kellna. ċajnu dan jilqsamna carrot cake ta' malajr with tulip fields għax vera kellna ġuħ. U bħalissa xil-erban esquart ġifiri. So ħanaraw xaniklu jow nħidu kibbilingu għet insomma market food. How nice, vera u ħajja. U li bħallum din boss ikun ħajta u kol. Mandatorja, oh my god. Progu fil-friska zmin. Biddew maħħom Malta jew. Oh my god. Ejja, duqwa. Nieħdu ritratt jew bija. Mela, veru, ritratt ejja. Mela, sorry. Edin id-dar ħanelabu Monopoly Deal u l-angolu not the best. I'm sorry, imma ek ħanibqaw.
Ejja, għandju. Ħanibdiju. Min bidda. Xina z-zejja. Diet għal-best coffee għal. Each player, please. Each player, please. Ma tistax bil-idej. Imbisseret, kienet ħattik set. Tibar! Kienet ħattik set, ta' Vera. da, kemmi ta' blazen, dik kien kolla ġis kard wahda kien kolla tjawqa biex terbaħ li jen. Literalment kard wahda. Bil-bidu xammi, dak għadlek ma l-ewel, Għaxi bejlu. Rajta, umbat kikun għamelek, ħaxxej inti, ek tekli, ħaxxej inti. Għallajs. Sena bistaj minna fektilek. Tistix. Sa fattiniju. Denni. Ejja, Le, dak zom, li zom. Le, inti. Għalek. Mut bil-fanijek inti. Tu. Għajkollok t-tiri. Sek? Okay, I win. Baħt. Walla. Oh, I didn't use it għax jiena good person. Tellajta ma l-fertili, jettara, wood pays off, u ħassejtni ħazin. Għal li issa tfottinix, I'm like, okay, I won't. Xorta mustax nirbaħi. Xi darbaħt il-marajt? Għax kont samaritan tajjeb. Et jitċitja, le, daw tijak issa. Inti ġitja. Daw ta' marraja. Dak dejjem ċitja ħin. Jien, xamil. Daħħomna kolla. U kuna li għaw il-kamera d-dejja li għandi propja. Għamil għana bit il-frit bar-innix. Ej, dila soli! Issa! Mr. Tisty. Kiku jira ma nħallix jgħol il-lejla. Għaw, hi, il-kamera d-dejja ġan. Mamma, jemma l-abtix, ta' jħroċu għadda debt collector. Jħna juħodili. Diġa? Debt. Debt. Debt collector. Vera. Collector. Debt collector. Debt collector. Wada. Come on, girls! Keep it going! Jena. Work those abs! It's hard, but it's worth it. Yeah. No pain, no gain. Il touches. Xħal darba għalek. Ej, għarrila. But, Bond Street. Għandi berdi. Stenna. Just say no. Fara farmer. Tista di, niċċekka r-rubu. Tista. Uno reverse kad għamlit lek. Ek, bah, straight to Jira. your face. Tine forli. Xwan fattik xta. Hassa. Portallet jaqadu. Lolla. Il-roba jfaddal. Aj. Alla just say no, għadde kważa għalija. Mela tista tamel. Għajar nġib il-tripod ħajara. La, just say no. Uħra ġewa, xaħdek int? Green? Red? Kemmit bluffer daħt. Kemmit bluffer. Għadda maħarġiġ il-break, Yeah! Dijan jirajek ba. Issa kellajta ta' I don't like this game anymore. Barma fuq tlieta toq. u jilma jizek bżajda. Kull għamlu jisemmi jizak humdu xott. Kalli orġa serju. Għek id-deja jitleb, mbat li għaddu mara bħaxu. Għet id-deju. Min għamilom daw il-cards. Alla jaffero trappjatti. Għala. U għandim Isma. part. Taħħa. Alla jala bib u jiftaħ mija. Ija. Tuni tu. Sanaraw min jitħaq. Wara d-daħk jieġel biki. Ija. Naqqa. Għanajdek xaħġa. Ija.
Aħjar hops liex. Forsi. Istja għemmi t-ċitter. Jaw kienet ċettit. Uħa, għandek oħra? Jaw kienet. Le. U xjaħdu kif inizzilu għaddi kif. Għandu għadda blu. Ilu jġemma. 1, 2. I was really close. Wasalna aħna qegħdin fuq il-train u Le, ma vera, parti ċej. Hey guys! Ma kull sentenza daħal daħħa, wahida. Kim dan t-pasku? Mela, il-bira għamilt il-figolli. U domt imma thank you Daniel. Napprezzana, I owe you my life Daniel. Ta' kem naddaft u ma semmejtek fuq il-vlog. Mux vera dejjem nsemmik. Madonna, jisni rajt il-mewda l-għodu. Wasalna fl-ħar ġurnata. Il-tarot kważu wasalna ta' issa 2 minutes. U għan wasalu bit-train station għax for a change għem xolijiet fuq train tracks u mardom xitħawdu fl-flok id jabdu. IPV train jew xi żikejdu la u bas. Imma kemm basic orient la. Bye. Kollu jiftaħ għalihom biss jasra. Kornek Bye! Rawna għaxi kwid dal-ħodu. Meta jkun għadu qabel id-disa. Dan għanda l-ħadd mejjet kull imkien ikun. X'kwid u paċi. Stru l-qampina. Meta f'Malta vera rari kienu dal-kwiet fil-ħodu. Hello, ġejt hawnhekk biex nagħlaq dan il-vlog għaliex edit jajtu u ħantallaw il-lejla u rejt li qatt m'għamilt ending għalih insomma. I hope you enjoyed it. Tinsewx tagħmlu like, tagħmlu subscribe jekk għadkom m'għamiltux subscribe. Next vlog ħajkun vlog tal-birthday u tal-long weekend bħalissa għandna long weekend għax għadha festa u hekk u l-biraħ morna. It was amazing, stay tuned, ħanurikom vlog ta' tipo bike ride madwar Tulip Fields għamilna 35 km il-bira of cycling u qed inħossu għallum, if you know what I mean. U għada King's Day u ħammorru Rotterdam barbecue ma' sħabna, so ukoll it will be a nice vlog. U wara bħalum ġimgħa ħankunu Malta, għandna ġimgħa nofs, isu Malta, ħaninżu għal Tieċ, so il-vlog ta' wara dak ikun ta' Malta. So many nice vlogs to look forward to għalissa. Skużawni again as usual, vlog weekly upload, bi-weekly upload. Seguni fuq Instagram, TikTok, Facebook, whatever. Meta nejdu ħan nifilmja u jgħamil l-storbju. ċkanta nejt. Seguni jemmek biex taraw naqra iktar content għax bħalissa qed nipprova nara kif ħanibbilanċja l-ħin bej all social media platforms. Insomma, dak kollox għallum, hope you're having a nice day, nice evening, whatever. Tallaw lejlek taraw il-ħat fil-għaxija, have a good week, u narakom fil-video li miss. Ciao ciao!